F'6 snin naqas ferm il-faqar kif dawk severament imċaħda materjalment naqsu b'6 perċentwali u nofs. Statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uriet li s-sena l-oħra 3.7% kienu severament imċaħda materjalment. Dan meta fl-2013 dawk severament imċaħda materjalment kienu jgħoddu aktar minn 10% tal-popolazzjoni. Dan ifisser li kien hemm tnaqqis ta' 25,000 persuna. L-istħarriġ li sar fuq kampjun ta' 4,000 familja wera wkoll li fl-2013 ukoll dawk imċaħda materjalment kienu jgħoddu għal kważi 20% u s-sena l-oħra dawn niżlu għal kważi 8%. B'hekk dawk imċaħda materjalment naqsu bi 42,000 persuna. Filwaqt li rikonoxxa li Gvern Laburista kompla jnaqqas il-faqar permezz ta' qatt ta' miżuri soċjali fosthom iż-żieda fil-pensjonijiet u tnaqqis b'mod gradwali tal-benefiċċju tal-qatt meta wieħed jidħol fid-dinja tax-xogħol, il-Ministru Michael Falzon qal li l-Gvern jibqa' impenjat biex fil-qafas tal-ġlieda kontra r-riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali iniedi aktar miżuri soċjali biex tkompli titjieb il-ħajja ta' dawk l-aktar fil-bżonn fis-soċjetà Maltija. Huma figuri li għamlu kuraġġ, huma figuri imma wkoll illi juru qed tfadlilna x'nagħmlu dak hemm l-impenn li bħala gvern nibqgħu naraw li ħarsu lejn faqar u nittakkiljawh u ma ngħidux biss li hu perċezzjoni kif kien jagħmel ħadd ieħor. Fl-istħarriġ li sar l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika staqsa lil dawk intervistati 9 mistoqsijiet dwar kemm jistgħu ilaħqu mal-ħajja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.